Il-Gvern Soċjalista ma jimpurtax mill-ġustizzja, mis-salta ta' dritt u mis-sewwa. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt laqa f'San Pawlu l-Baħar bit-tema flimkien għal pajjiżna. Il-Gvern li ma jimpurtax mill-ġustizzja, il-Gvern li ma jimpurtax mid-demokrazija, il-Gvern li ma jimpurtax mill-esperti barranin li qed jgħidulu qed tagħmel ħażin, il-Gvern li ma jimpurtax mis-saltna ta' dritt, il-Gvern li ma jimpurtax minnkom, il-Gvern li ma jagħtix każ li intom qed tħossukom ġo pajjiż fejn m'hemmx is-sewwa. Il-Gvern li ma jimpurtax minn xejn ħlif li jabqa' dej b'dak illi jritu u li jaqdi biss l-interessi tal-ftit. Adrian Delija qal il-Gvern Soċjalista kien sostna li se jimplementa dak kollu li qaltlu il-Kummissjoni Venezja. Iżda minflok għażelu il-ħatrit tal-maġistrati u l-imħalfin mingħajr konsultazzjoni. Dan sabiex is-sistema tal-ħatrit fil-ġudikatura tkun verament indipendenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal il-Gvern Soċjalista jrid li jibqa' jżomm kontroll fuq min jiġi maħtur u dan għal interessi partiġjani. Dan meta ir-rapporti tal-Kummissjoni Venezja u tal-Greco jikkundannaw lill-Gvern Soċjalista li ħataf l-istituzzjonijiet f'pajjiżna b'teddida għad-demokrazija. L-Oppożizzjoni ppreżentat mozzjoni sabiex jitwaqqaf kumitat parlamentari ħalli jistudja r-rapporti tal-Kummissjoni Venezja u tal-Greco u li jirrikkomanda wkoll kif jiġu implementati ir-rakkomandazzjonijiet li saru. L-Oppożizzjoni mhix se taċċetta li dawn ir-riformi tant meħtieġa jinġibu fix-xejn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna lill Gvern Soċjalista sabiex jerġa' lil tal-qalba les li jagħmel minn kollox, les li jimxi għajna lajn u sinna l sinna. Iżda l-Partit Nazzjonalista se jaħdem għal pajjiżna u għal kulħadd. Naħseb smajtu ir-risposta tal-Labor għajna lajn u sinna għal sinna. Diki id-differenza bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Soċjalista. Il-Partit Soċjalista illi biex jaħkem, biex jissaltan, biex jaħtaf, biex jaġevola il-ftit lest li jagħmel minn kollox, lest li weġġa il-ħutna Maltin u Għawċin u aħna le. Aħna naħdmu għal pajjiżna biss, aħna naħdmu għal Maltin u l-Għawċin kollha, aħna naħdmu flimkien għal pajjiżna. Fl-istess attività tkellmu wkoll il-Membru Parlamentari Ewropew Roberta Metsola, illi fakret kif l-aħħar snin iħadmet f'kumitati parlamentari li jinteressaw l-aktar lil Malta, fosthom l-immigrazzjoni, is-sigurtà u d-drittijiet ċivili. Sostnit li se tkun qed tkompli l-ħidma tagħha favur inizjattiva l-SMEs u l-ħaddiema, kif ukoll temmen fl-aqwa ġid edukattiv għat-tfal u żgħażagħ, politika li tindirizza l-bżonnijiet tan-nies. Tkellmet ukoll is-Sindku ta' San Pawlu l-Baħar Fenek, illi spjegat li fl-aħħar snin kien hemm min kellu intenzjoni li jfixkel il-ħidma ta' dan il-Kunsill. Però il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista ma qatawx qalbhom u komplew jaħdmu bris il-lokalità ta' San Pawlu l-Baħar.